20 ta' Diċembru u ġiet konfermata pożittiva wara saret ilha swab f'Mater Dei. It-tieni każ kien ta' anzjana ta' 82 sena li kienet ikkonfermata pożittiva fil-11 ta' Diċembru u din mietet il-bieraħ fl-isptar Mater Dei. It-tielet każ huwa ta' raġel ta' 66 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID fl-4 ta' Diċembru u miet il-bieraħ fir-residenza San Vincent de Paul. Ir-raba każ huwa ta' anzjan ta' 85 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID fi 17 ta' Diċembru u miet il-bieraħ fil-Good Samaritan Long Term Care Facility. U l-ħames każ huwa ta' anzjan ta' 69 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID fit-13 ta' Diċembru u miet il-bieraħ fl-isptar Mater Dei. Nagħtu kondoljanzi lill-qraba ta' dawn il-persuni kollha. Situazzjoni bħala nies li jidħlu l-isptar rajna li sa naqsu l-każijiet, ftakru li kellna żmien fejn anka kellna l-fuq minn 200 każ. Infatti bħalissa għandna 155 persuna li ikun f'xi sptar jew inkella f'xi faċilità fejn nittrattaw il-każijiet tal-COVID u bħalissa għandna 10 persuni fl-ITU. Għanna 7 persuni fl-Infectious Diseases Unit, għanna 31 persuna fil-wards l-oħrajn ta' Mater Dei, 10 persuni fl-Isptar Boffa, 9 persuni f'St. Thomas, għanna persuna f'Caring Grek, 80 persuna fil-Good Samaritan, persuna waħda f'Mount Carmel u 4 persuni fil-Gozo General Hospital. Tajjeb ngħidu wkoll li bħalissa fil-Gozo General Hospital ma' hemm ħadd li qiegħed fl-ITU section ta' dan l-isptar. Il-total tal-każijiet tal-COVID bħalma qegħdin naraw dejjem huwa kumulattiv, dejjem iżdied, però jekk tħares lejn it-trend tal-graf kif tiżdied naraw li din ir-rata ta' żieda mhijiex daqshekk qawwija daqskemm kien qed ikollna xi ġimgħat ilu. Infatti, tħares lejn il-każijiet rajna kif għamilna żmien fejn issa kellna stabilità il-każijiet kienu stabbli u dan l-aħħar ġimgħat ukoll din naraw li n-numru ta' każijiet dew niżlin l-isfel u tajjeb li jekk tħares lejn il-7-day moving average qegħdin naraw li hemmhekk inżilna issa taħt il-100. Huwa importanti ħafna li nibqgħu naħdmu biex inżommu din ir-rata baxxa, qegħdin naraw x'qed jiġri f'ħafna pajjiżi Ewropej oħrajn fejn qed ikun hemm numru ta' każijiet li qegħdin jiżdiedu, qed ikun hemm iżjed każijiet li qed jidħlu l-isptar u konsegwenzi wkoll li jkollok iktar imwiet. Allura din il-ħidma li qegħdin nagħmlu kollha flimkien ejjew nibqgħu nżommuha ħalli aħna nżommu kemm jista' jkun in-numri tagħna baxxi u n-numru ta' nies li jidħlu l-isptar baxxi u anke kemm nistgħu innaqsu dawk l-imwiet. Situazzjoni fl-isptarijiet fil-homes tal-anzjani huwa wkoll fejn għad baqalna numru ta' homes fejn għad hemm xi ftit każijiet għaddejjin. Dawn ikunu wkoll tara fejn ikun hemm trasmissjoni li tiġi kontrollata bil-mod il-mod meta inti tkun qed tagħmel iżolazzjoni tal-persuni mill-ewwel, speċjalment f'homes fejn ikun hemm l-ewwel każ dan mill-ewwel nkun qiegħed jitneħħa mill-home u niżolaw jew fil-Good Samaritan jew inkella f'Boffa ħalli bekk nkun dejjem innaqsu r-riskju. U dejjem qegħdin inkomplu nibqgħu dejjem nagħmlu t-testijiet kemm fuq l-anzjan infushom imma wkoll importanti ħafna fuq l-istaff. Fil-komunità il-household cases baqgħu l-iktar każijiet fejn qed ikollna l-iktar ta' clusters. U wkoll baqa' xi każijiet li għadhom għaddejjin ta' clusters fil-workplace li dawn ikunu qegħdin jippredominaw ukoll. U id-direct contact dejjem ikun hemm fejn inti għandek każ li huwa pożittiv ikollu kuntatt ħafna drabi fil-household stess u allura hemmhekk imbagħad inti ikollok trasmissjoni. Allura minn hawn nappellaw fejn għandek il-persuni li huma pożittivi anke fid-djar fil-familja stess noqogħdu attenti ħalli kemm nistgħu niżolaw fid-dar stess ħalli kemm nistgħu innaqsu trasmissjoni lil persuni oħrajn fl-istess dar. U issa rajna wkoll fejn il-numru ta' active cases ukoll niżel
U allura dak huwa inkoraġġenti wkoll li dawn huma collective cases infakkarkom li biċċiet minnhom bħalma rajna qegħdin jiġu kurati fl-isptarijiet tagħna imma għandna numru kbir minnhom li qiegħed propju fid-dar tagħhom għaliex huma ikollhom is-sintomi li jkunu ħfief u allura hemmhekk jistgħu jiġu kurati fid-dar. U għawek, nixtieq ringrazzjaw ukoll il-staff kollu tal-primary care li dawn ukoll qegħdin jieħdu ħsieb il dawn il-pazjenti permezz ukoll tal-telemedicine. Għawdex ukoll, bħalma rajtu kellna għażieda wkoll fil-każijiet fejn issa bħalissa għandna 65 active cases f'Għawdex, allura ukoll trasmissjoni fejn kemm Malta u kif ukoll Għawdex għadha għaddejja. Jekk inħarsu naqra x'qiegħed jiġru wkoll fil-każijiet li qed ikollna bħalissa l-peak huwa iktar f'dik l-età li għandna bejn 25 u 34 years dal-aħħar ġranet li kellna u jekk qegħdin naraw ukoll każijiet imqablin mal-ġimgħat ta' qabel tajjeb niftakru wkoll li avolja għandek il-peak bejn 25 u 34 rridu niftakru wkoll li qatt qed ikollna dawk il-każijiet fl-anzjani allura huwa importanti li nieħdu ħsieb biex aħna ma nesponux lill-anzjani tagħna għaliex dawn nafu li jkunu iktar vulnerabbli. L-average age reġgħet niżlet naqra iktar l-isfel tal-każijiet li qed ikollna infatti huwa ta' 39 bħalissa, allura hemmhekk huma l-maġġor parti tal-każijiet. U jekk inħarsu lejn il-mortalità, hemmhekk qegħdin naraw li bħala mortalità jekk inħarsu mill-aħħar bulletin li kellna nhar il-ġimgħa kellna 4 każijiet bejn 60 u 69 sena, kellna 5 persuni bejn 70 u 79 sena u 9 każijiet bejn 80 u 89 sena. Nfakkarkom li t-total ta' każijiet ta' li mietu huwa ta' 201. Aħna bqajna dejjem bil-testjar tagħna kemm fil-ħabs li għandna minn Malta kif ukoll il-ħabs li għandna f'Għawdex huwa importanti li kemm qegħdin nagħmlu t-testijiet bil-PCR u kif ukoll għandna t-testijiet li qegħdin nagħmluhom permezz tar-rapid testing fejn propju nkunu qegħdin niggwidawkom aħna li huwa indikat. Infakkarkom li vera qegħdin naraw in-numri li bil-mod il-mod qegħdin jonqsu, però dak xorta naraw li għandna trasmissjoni fil-komunità tagħna, allura rridu noqogħdu ħafna iktar attenti. Ejjew nitalmu x'qed jiġri minn pajjiżi oħrajn. Huwa żmien din hija l-ġimgħa tal-milied, huwa żmien li huwa sabiħ ħafna, żmien li f'miliedijiet oħra aħna kun niltaqgħu ħafna ma' xulxin, anke nies li forsi s-soltu konna ilna ma naraw ikun żmien li tiltaqa' magħhom, però dis-sena bħalma qegħdin ngħidu huwa żmien li huwa differenti mis-snin ta' qabel ħalli bekk aħna nkunu nistgħu nipproteġu lill-familjari tagħna. U allura importanti ħafna wkoll li nżommu l-physical distancing fejn nevitaw li jkollna gatherings. Għaliex huwa riskjus la darba inti tkun qed tiltaqa' ma' nies li mhumiex soltu fil-household tiegħek hemmhekk inti tkun qed tisponi lilek innifsek u lil xulxin għal iktar trasmissjoni. U hija xi ħaġa li dan il-milied ma rridux li tiġri għaliex inkella ħanerġgħu niżdiedu fil-każijiet ħajerġa' tkun qed tirriskja li tesponi lilek innifsek, tisponi lil dawk in-nies li huma familjari tagħkom li huma iktar vulnerabbli. U nfakkarkom dejjem fl-użu tal-maskri. U l-użu tal-maskri nafu li ħadmu allura jew nibqgħu nużawhom għaliex bekk aħna nkomplu nipproteġu lil nfusna u lill-oħrajn. U anke l-iġene hija importanti ħafna biex aħna nevitaw trasmissjoni ta' dawn il-mikrobi. Bħalma rajtu wkoll aħna mill-ewwel rajna kif nistgħu innaqsu trasmissjoni ta' każijiet li ġejjin minn barra permezz anke ta' leġiżlazzjoni li għandna ta' mandatory tests mill-Amber Countries li huwa lista li hija twila ħafna għaliex rajna li għandek positivity rates f'ħafna pajjiżi li huma ħafna iktar għolin minn dik ta' Malta u allura dawn ikunu qegħdin jesponi iktar riskju għal Malta u allura dak in-nies li ġejjin minn dal-pajjiżi jridu jagħmlu dan it-test. U propju anka dak li qed jiġri fl-Ingilterra issa bħala pajjiż l-Ingilterra huwa issa bħala red zone u allura hemmhekk ħarġet il-leġiżlazzjoni fejn propju ma jistgħux ikun hemm nies li jiġu mill-Ingilterra ħlief dawk li l-Maltin jew inkella għandhom residenza Maltija
biex propju dawk ikun jistgħu jirritornaw lura. U anka qegħdin nieħdu l-prekawzjonijiet għal dawn li jkunu qegħdin jirritornaw lura fejn huma jridu jagħmlu PCR test qabel jiġu, nerġgħu nirrepetulhom it-test huma kif jaslu, dawn jitlu f'kwarantina u anka waqt li jkunu qegħdin f'kwarantina nkunu qegħdin ukoll nagħmluhom it-test. U aħna wkoll qegħdin nappellaw il dawk in-nies li ġew mill-Ingilterra propju f'dan l-aħħar 15 biex propju huma jiġu jagħmlu it-test u anka jagħmlu monitoring ta' ċertu sintomi li huma kellhom u importanti ħafna li fil-15 minn meta telqu mill-Ingilterra ma jkunux qrib speċjalment nies li huma vulnerabbli. Però minn kull min ġej minn meta propju ħarġet il-leġiżlazzjoni dawn iridu jitlu f'kwarantina mandatorja. It-testijiet fl-ajruport mill-nar il-ġimgħa propju sal-bira ħamilna 1855 bħalma qegħdin taraw dan huwa numru sostanzjali propju għaliex żdiedu kienu dak iż-żmien naqra l-flights imma anke il-fatt li permezz tar-rapid testing aħna nkun nistgħu nagħmlu lkull min jiġi mingħajr test. U propju minn dawn sibna 8 li propju kienu pożittivi. Infatti kellna wkoll persuni li kienu ġew mill-Ingilterra li aħna qbadnihom mill-ewwel, infatti kif bdew ħirġin l-aħbarijiet dwar x'qed jiġri fl-Ingilterra f'dak il-variant il-ġdid, aħna mill-ewwel għamilna ħafna iktar enfasi mill-bidunet fuq nies li ġejjin mill-Ingilterra. Nfakkarkom li jekk ikolkom xi sintomi, anke jkunu sintomi ħfief li forsi taħseb li huma ta' xi reħ komuni, importanti li tiġi biex tagħmel it-test għaliex huwa diffiċli ħafna li inti taraf bejn COVID u riħ komuni. Allura importanti tagħmlu t-test. U nfakkarkom ukoll li barra tistgħu ċemplu l-111 biex nagħmlulkom booking għal test, tistgħu wkoll titlu tagħmlu request għal swab test fuq covidtest.gov.mt u mbagħad aħna nkun nistgħu nċemplulkom u nagħtukom l-appuntament. Għatem iċ-ċans li nkomplu wkoll niddownloadjaw il-contact tracing app li tibqa' importanti anke f'dan iż-żmien u tibqa' għaddejja importanti din l-app. Allura min għadu ma downloadjaħiex, forsi hemm min ħajaqla xi rigal ġdid fil-Christmas, forsi xi mobile phone li huwa iktar avvanzat, għandek l-opportunità issa li tkun tista' propju tiddownloadja wkoll l-app. Infatti sa issa iddownloadjawha 88,118 u dan ifisser 18% tal-popolazzjoni tagħna u kien hemm 437 li propju daħlu il-code li aħna ntukom meta tkunu pożittivi biex propju toħroġ l-alert. Fakkarkom ħadd ma jkun jaf ta' minnu dal-messaġġ ħadd ma jkun jaf propju mingħand min ġiet. Dwar il-vaksin, iva issa propju hija żmien sabiħ tal-miliet li wkoll niċċelebraw li waslet din it-tilqima u allura issa nhar is-Sibt kif jaslu l-ewwel kwantitajiet ta' tilqima aħna għandna l-preparamenti kollha meħtieġa biex propju l-ħadd nkun nistgħu nibdew it-tilqim. Nfakkarkom l-iskop ta' dan it-tilqim bħalissa huwa li kemm nistgħu innaqsu r-rata ta' nies li jkollhom bżonn jitlu l-isptar, nipproteġu l-iktar vulnerabbli u nipproteġu n-nies milli jmutu u anka biex aħna nkomplu nipproteġu s-sistema tas-saħħa eventwalment kif tibda tiġi rolled out ukoll il-popolazzjoni għaliex hemm tilqim għall-popolazzjoni kollha skont il-gruppi ta' prioritizzazzjoni, hemmhekk nkun nistgħu naraw li nibdew nikkontrollaw ukoll in-numru ta' każijiet. U bħalma xħabbarna ħanibdew f'dawk in-nies li jaħdmu fil-clinical settings, djar tal-anzjani, bħalma kontu qegħdin taraw fid-djar tal-anzjani fejn kellna l-iktar każijiet u fejn ukoll kien hemm l-imwiet, u anke għal dawk in-nies li jaħdmu f'dawn id-djar tal-anzjani. U mbagħad propju minn sena d-dieħla minn Jannar nkun nistgħu propju nibdew ukoll nibatu għal dawk l-anzjani tal-fuq minn 85 sena. Mbagħad kif jibqgħu ġejjin iktar lots, jiġifieri dawn jiġu regolari ta' tilqim, aħna nibqgħu għaddejjin ħalli mbagħad hekk nkun nistgħu b'dawn il-gruppi kollha li nkunu qegħdin inlaqmu nkun nistgħu nlaqmu l-popolazzjoni kollha. Tajjeb infakkarkom ukoll dwar din it-tilqima li fatti semmewha Komir Najti. Dawk in-nies li misshom biex jitlaqmu importanti li jekk
jekk kollhom dawn il-kundizzjoni li ħansemmu tajjeb li huma jkunu qegħdin jiddiskutu anke mat-tabib tagħhom, speċjalment dawk in-nies li kellhom xi allerġija qawwija jew inkella problemi bin-nifs meta kienu ħadu xi tilqima oħra jew inkella injectables. Tajjeb kellna ħafna mistoqsijiet minn nies li jekk imbagħti minn allerġija minħabba xi ikel, jew inkella ħadd xi mediċina orali u kelli xi allerġija, jew kelli allerġija ħafifa. Tajjeb, dawn mhumiex contraindications, huma biss contraindications dawk li kellhom allerġija għal komponenti ta' injectables. Ftakru, allerġija tiġri jekk inti jkollok xi reaction għal komponent ta' waħda minn dawn il-constituents li jkun fiha l-vaccine. Allura jekk kellek dak il-każ importanti li dejjem tkellem lit-tabib tiegħek ħalli tkun tistgħu tiddiskutuha. Ukoll fuq il-Patient Information Leaflet ukoll jindikanna lek inti waqt li ħadd xi vaccine u kont takħas ħażin waqt dak il-perjodu tajjeb li tkellem lit-tabib, hawnhekk nkunu ċari ikollhom tak xi ħażin minħabba tkun xi reazzjoni mhux forsi xi ħadd li jkun beża jew kien xi naqra anzjuż waqt li proprju ħadd il-qima. Jekk persuna jkollu infezzjoni qawwija waqt dak il-perjodu li jmissu biex jieħu il-qima tajjeb ukoll ikellem lit-tabib, però tajjeb ngħidu jekk inti kollok xi riħ ħafif dan mhijiex żmien li inti ma tiġix proprju għat il-qima. Irid ikollok id-deni għoli biex inti nippostponuha. Anka jekk persuni li huma kellhom xi problema ta' bleeding jew inkella jieħdu l-mediċini minħabba biex inti tnaqqas it-trombosi, importanti wkoll ikellmu lit-tabib tagħhom u anka min għandu weakened immune system minħabba jew għandu HIV jew inkella għandu propju qed jieħu xi trattament bħal steroids jew inkella chemotherapy tajjeb ukoll li jkellem lit-tabib tiegħu ħalli naraw meta jkun l-aħjar żmien li tista' tingħatalu wkoll din it-tilqima. Importanti wkoll li dawk il-tilqima mhix indikata għal tfal ta' taħt is-16 sena propju għaliex l-istudji f'dawn il-gruppi għadhom għaddejjin u l-istess ukoll dak in-nisa pregnant u dawk li huma breastfeeding bħalissa għandhom jevitawha għalissa sakemm aħna il-manufatturi jkunu jibqgħu għaddejjin bil-clinical trials propju jkun jistgħu jigwidawna iktar il qudiem. Anka dawk in-nies li bħalissa jkunu active cases tal-COVID, importanti ma jieħdux it-tilqima waqt li huma active cases imma jħallu siġġimat jgħaddu. U anka dawk in-nies li huma jkunu qegħdin f'kwarantina minħabba kellhom xi kuntatt ma' każ, dan ma tkunx contraindicated imma importanti ma jieħduhiex waqt li huma f'kwarantina minħabba li huma ma jkunux jistgħu joħorġu biex ma jesponux lil ħaddieħor. Allura, issa li qegħdin f'din il-fażi fejn propju minn nhar il-ħadd aħna ħatibda titqassam din it-tilqima, nappella lil kulħadd li min ħanibatu għalikom importanti li taċċettaw din l-istedina min-naħa tagħna għaliex hawnhekk għandna tilqima li saret ħafna riċerka nafu li hija safe u nafu li taħdem ukoll, allura nappellalkom biex propju tieħdu din it-tilqima. Grazie. Welcome everyone to this COVID bulletin. Yesterday we performed 2,609 tests and we found 82 new positive cases, so the total number of active cases is 11,992. We also had 132 recoveries, so the total cases recovered are 10,293. And the active cases currently has gone down to 1,498. We also had another 5 deaths since yesterday, so our message right now is to appeal to everyone to continue to take precautions because we still know that despite the number of cases has slowly gone down, but we still have ongoing transmission within the community. So it is very important for everyone to stay safe, especially this is the week of Christmas, whereby it's very important that everyone will stick to his own household to avoid any parties, to avoid any gatherings, because that will be very high risk because you can meet other people who can be positive and you can get transmission between you. It's very important to protect your elderly, protect those people who are vulnerable because of having other chronic conditions, so that we can give them the best Christmas present that we can give them, that is the present of health. So we can pass through this Christmas period with ongoing decreasing numbers
We have seen the experiences that many other European countries are experiencing, and that they are getting increased numbers, mostly because people are gathering even for Christmas festivities. So we are still in time. It's important that we take care and avoid gatherings. And with this, we now have the vaccine, which will arrive in Malta next Saturday. We will start vaccinating people as from next Sunday, starting with the staff who work in the clinical settings. Then we will also start vaccinating people who live in elderly homes and the people who take care of them. And from January, we will start vaccinating people over 85. The people who are over 85 will receive an invitation letter in their own homes so that they will come for vaccinating. I appeal to everyone to accept the invitation to come and get vaccinated so that we can protect you through this vaccination. With this, I would like to thank everyone for their compiling with the regulations that we have, and wish Merry Christmas to everyone. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Nsellim lek Professur Gawxi Francisco Gatania Net News qabel xejn nixtieq inawguralek il-festi tajba. Ma nafx forsi tista' xittina aġġornament fuq iċ-ċentri tal-immigrazzjoni kif ukoll jekk mill-każi il-ġodda b'mod partikolari minn dawk tal-ajruport kien hemm xi każ bil-varjant. Waslitilna informazzjoni illi ġala darba jingħata il-go-ahead fuq it-tilqima tal-Moderna, l-anzjani ser jingħataw it-tilqima tal-Moderna u mhux tal-Pfizer. Ma nafx tistax tikkonfermah u tgħidilna għaliex. Kif ukoll xtaqt nistaqsik kemm hemm infermiera s'issa li applikaw għat-tilqima tal-Pfizer u l-aħħar forsi tista' tixħed daqsxejn iktar dawl fuq din il-biċċa tax-xogħol. Fortunatament il-każi qegħdin jonqsu, però minn xahar għal ieħor mix-xahar ta' Novembru għax xahar ta' Diċembru l-imwiet qed jiżdiedu u qed naraw li l-vittmi jittestjaw pożittiv sa massimu fil-maġġoranza tagħhom ta' 3 ġimgħat ilu jew inkella fl-aħħar jiem. Ma nafx tistax tixħed daqsxejn iktar dawl fuqha. Grazzi. Grazzi ħafna. Infatti, nibdew fuq l-immigranti li għanna fil-reception centers, mek kellna diversi esperjenzi matul din il-pandemija fejn rajna li kien hemm każijiet hemmhekk, però mill-ewwel dawn ġew ikkontrollati. Infatti bħalissa ma għandna l-ebda każijiet li huma attivi, però xorta aħna nibqgħu nagħmlu inkoraġġiment biex dawn in-nies li jaħdmu f'dawn iċ-ċentri jiġu ttestjati regolari u anke l-istaff tagħhom huma jsir regular testing ukoll. Għaliex peress li inti jkollok sitwazzjoni fejn ikunu qrib ta' xulxin bħal kwalinkwa postijiet oħra, importanti li l-każijiet jinqabdu mill-ewwel. Allura hemmhekk ma għandna l-ebda active cases u nirringrazzja l-istaff kollu ta' reception centers li jagħmlu ħafna ħidma hemmhekk flimkien ukoll mar-Red Cross li wkoll huma responsabbli mill-ittestjar u anke jieħdu ħsieb il-każijiet meta jkun hemm xi każijiet. Fuq il-każijiet ta' varjanti li rajna mill-Ingilterra bħalma spjegajna dan kien hemm xi varjanti fil-virus dan jiġri dejjem, però rajna li din id-darba kien hemm varjazzjoni li kienet naqra iktar qawwija, allura jista' jkun hemm impatt bħalma qegħdin jaraw li dan il-varjant ikun trasmess iktar mill-COVID li konna qegħdin naraw qabel. U għalhekk li Malta flimkien ukoll ma' pajjiżi oħra mill-ewwel ħadna l-azzjoni biex aħna nkunu qegħdin nillimitaw in-nies li ġejjin mill-Ingilterra x'hemmhekk huwa l-iktar numru ta' każijiet biex aħna nkun nistgħu nipproteġu milli jkollna dan il-varjant. Aħna bdejna mill-laboratorju ta' Mater Dei li nagħmlu wkoll genetic testing ta' dawn il-viruses li aħna jkollna każijiet li huma pożittivi u sa issa għadna ma sibniex dan il-varjant minn dawn li aħna qegħdin propju nagħmlu t-testijiet tagħhom. Però nibqgħu nagħmlu t-testijiet għaliex huwa importanti li inti taqbdu mill-ewwel ukoll. L-Unjoni Ewropea għamlet ħafna agreements infatti ma' diversi kumpaniji li jekk huma dawn propju jiġu liċenzjati u mbagħad ikun jistgħu jiġu supplixxiti lil member states propju skont l-agreements li jkun hemm u skont ukoll l-allocation minħabba il-popolazzjoni ta' kull pajjiż. Sa issa bħalma rajna l-EMA, l-European Medicines Agency, tat l-approvazzjoni għal vaccine tal-Pfizer u allura dik hija l-vaccine li bħalissa propju ħad tiġi nhar is-Sibt u propju li ħad tibdew inlaqmu biha. U aħna
fil-listing li għamilna ta' min irridu nagħtu l-ewwel huma l-iktar nies li importanti jieħduha bħalissa. Eventwalment li meta jibdew ġejjin u mbagħad vaccines oħrajn inkun nistgħu dawn ukoll nagħmlu rollout tagħhom. La darba mbagħad ikollna l-iktar qrib tidher li bħal meta inti dik tal-Moderna li hija taħdem l-istess bil-messenger RNA bħalma taħdem tal-Pfizer, l-uniku differenza li hemm fihom hija l-mod ta' kif din tiġi storjata. U allura aħna la darba mbagħad eventwalment ikollna it-tnejn f'daqqa hemmhekk kun tista' tagħti it-tilqim ukoll lill-kumplament tal-każijiet u anke skont il-lista li jkollna. Bħalma qegħdin naraw ukoll aħna diġà tlabna lil healthcare workers u l-istaff biex propju huma jiġu mlaqmin u kellna konkurrenza tajba ħafna wkoll mill-healthcare workers u allura propju aħna ħanibdew minn hemmhekk però mbagħad nibqgħu għaddejjin mill-ewwel ukoll fuq il-homes u anke l-istaff tagħhom. Il-każijiet vera qegħdin jinżlu l-isfel, però xorta bħalma qegħdin taraw ta' kuljum qed ikollna l-imwiet. Irridu niftakru li meta inti għandek ir-rata fil-komunità, dak li qegħdin naraw fil-komunità llum bejn ġimgħa u ġimgħatejn tista' tara l-impatt tiegħu li jkun fil-sptarijiet tagħna bħala admissions. Imbagħad fuq l-imwiet tista' ddum 3 ġimgħat u anke sa 6 ġimgħat sakemm inti mbagħad tara l-impatt fuq l-imwiet. U allura dan inti qed tara l-imwiet li tara llum li ħajkunu propru riflessjoni ta' x'kellna ġimgħat ilu. Ta' iżjed ma jkollok rata ta' trasmissjoni qawwija fil-komunità iżjed tistenna mbagħad l-imwiet. Tajb insemmu wkoll li għandek każijiet fejn il-virus ikun qed jaffettwa lil persuna minimalment. Infatti għandna numru ta' każijiet li jkunu fid-dar. Għandek min jiġi affettwat ħajkollu bżonn jidħol l-isptar, però ikun jiġi segwit, jingħata trattament, però ma jkunx daqshekk akut jew sever, però mbagħad għandek każijiet oħra li taffettwhom ħafna minnhom ikollhom bżonn jidħlu l-intensive care unit ukoll biex jingħataw il-kura u sfortunatament ikun min hemm li tant ħakmitu li propju jitlef ħajtu. Tara varjazzjoni, jkun hemm min ikun qrib ħafna kif qed tajjeb inti li ħareġ pożittiv u mbagħad jitlef ħajtu, però mbagħad ġieli tara każijiet li jdumu ftit ġimgħat ikarkru wkoll li despite il-kura li tkun qed tingħatalhom l-attenzjoni kollha li tingħatalhom ikun sar sara fuq l-organi tal-ġisem li propju l-ġisem il-persuna jkun jista' jirkupra. Aħna minn hawn nappellaw lil kulħadd li kif iħoss is-sintomi għalhekk huwa importanti li tiġu tagħmlu t-test ħalli aħna nkun nistgħu nagħtukom l-aħjar kura li iżjed ma inti tingħata l-kura kmieni iżjed hemm ċans li jkun hemm inqas komplikazzjonijiet. Hi, good afternoon, Professor Gauci. Laura Calea from Malta today. Farmhouses in Gozo are fully booked. Are you guys anticipating a spike after the new year? Thank you. Dini importanti ħafna, nafu li ġej il-miliet, nis li jixtiequ jgawdu l-miliet, però huwa importanti li nifmu li dan huwa miliet li għandu jkun differenti. Jekk ħajkollna nies li ħajkunu qegħdin jiltaqgħu kwalinkwa post, mhux bil-fors farmhouses, jista' jkunu fid-djar personali tal-persuni, jkun qegħdin jistiednu nies għandhom li s-soltu mhumiex fil-grupp tagħhom, jiġifieri mhumiex fil-bubble tagħhom, hemmhekk tkun qed tesponi lilek innifsek għal viruses ta' ħaddieħor li jista' jkunu persuni ma jkollhom l-ebda sintomi u allura xorta huma jistgħu jkunu pożittivi jkunu qegħdin jittrażmettu lil ħaddieħor. Dan x'ħajiġri wara dan il-miliet jiddependi minnkom. Tajjeb jiddependi mill-popolazzjoni kollha x'ankunu qegħdin nagħmlu f'dawn il-ġranet. Għaliex jekk nkunu qegħdin niltaqgħu flimkien, speċjalment jekk pereżempju jkunu qegħdin nieklu, hemmhekk la ħanżommu d-distanza soċjali, la ħanżommu l-użu tal-maskri, allura ħankunu qegħdin esposti bla protezzjoni ta' xejn. Alla nappella lil pubbliku. Ejjew nieħdu ħsieb dan il-miliet, ħalli aħna nkunu qegħdin nieħdu ħsieb tagħna nfusna, nipproteġu lilna nfusna u nipproteġu iktar lil dawk li huma nies li huma vulnerabbli. Sellim lek Prof. Gauci li Carter għal Television Malta, għandi 3 mistoqsijiet. L-ewwel waħda rigward it-tilqima ta' sal-is-sibt nibdew il-ħadd indikajna aktar kmieni din il-ġimgħa li se jkunu nies fl-ITU, healthcare workers. Għandna ammont ta' nies, kemm l-ammont ta' nies li ħajkun li ħajtlaqa' mill-ħadd li ġej. It-tieni mistoqsija għaddew numru ta' xhur issa, forsi tista' telabora ftit fuq il-virus. Il-virus reħa ftit fl-effetti tiegħu sar iktar aggressiv.
xi tgħidilna fuq dan. U l-aħħar mistoqsija fid-dawl li l-ħadd kif qed ngħidu se jiġu imlaqma l-ewwel nies f'Malta, ħafna minnhom healthcare workers, f'każ li dawn jiġu f'kuntatt wara li tlaqmu ma' persuni pożittivi, se jsir hemmhekk se jkunu wkoll mitluba jagħmlu perjodu ta' kwarantina forsi inqas fil-ġranet. Grazzi ħafna. Importanti ħafna, mela. Aħna bħal medna it-tilqim ħajibda jiġi lots, ġifi ħajkonna ammont ta' tilqim li qed jiġi regolari ħafna, u allura aħna mbagħad hemmhekk kif ikun qed jiġu diġà ġifi għandna l-pjan kif nkunu qegħdin propju nistgħu inqasmuhom. Propju minn narħat ħajkun hemm ħanibdew bil-ftit biex aħna nkun nistgħu naraw li l-proċess ikun qed jaħdem tajjeb ħafna u bekk aħna nkunu qegħdin żgur kif jaħdem propju l-proċess. Infatti l-ewwel ftit narħat ħajkun biss 55 persuna li kun qed jitlaqam ħalli bekk aħna nkunu żgur li aħna qegħdin naraw is-sistema kif qiegħda taħdem u anke mbagħad dejjem inti tkompli żżid. Li propju ħanibdew minn nies kif qed tajjeb inti li huma nies tal-ITU, tal-Infectious Diseases Unit, u n-nies li jaħdmu propju fil-COVID wards fejn inti hemmhekk għandek l-iktar riskju. U mbagħad nibqgħu għaddejjin ukoll li aħna mmorru mbagħad fil-komplament, jiġifieri għandek il-komplament ta' l-Isptar Mater Dei, Gozo General Hospital, għandek ukoll il-Primary Care System, dak in-nies li jaħdmu fi swabbing centers, ġifi dawn l-entitajiet kollha fejn huma kliniċi dawn ħajkunu qegħdin jitlaqmu bil-mod il-mod u kemm tilħaq jiddependi mbagħad l-ammonti ta' vaccines li jkunu qegħdin jiġu. U anka mbagħad għandna importanti ħafna dawk in-nies li huma fid-djar tal-anzjani fejn ħankunu qegħdin immorru fid-djar tal-anzjani stess biex propju nkun nistgħu jitlaqmu wkoll dawn in-nies hemmhekk fejn qegħdin huma fid-djar tal-anzjani. Għandna ħidma tajba ħafna wkoll mal-Ministeru responsabbli mill-anzjani wkoll. Dan huwa l-istess virus, però l-viruses kollha jagħmlu dawn iċ-changes u aħna mill-bidu tal-pandemija rajna diversi mutations f'dan il-virus u propju però baqa l-istess tip ta' virus li jkollu impatt kemm fuq trasmissjoni kif ukoll impatt fuq is-severità tal-persuna. Però sa issa dan il-varjant li rajna mill-Ingilterra kien l-ewwel wieħed li propju qegħdin naraw li kellu daqshekk impatt sa issa fuq it-trasmissjoni. Infatti huwa stmat li jkun iktar jiġi trasmess sa 70% iktar minn tipi ta' viruses tal-COVID oħrajn. U għalhekk li mill-ewwel kull pajjiż ħa din l-inizjattiva għaliex meta tibda tara li inti kun qed jirnexxielek tikkontrolla l-fatt li jkollok fil-komunità tiegħek virus li jkun jitrasmetti iktar, hemmhekk allura trid tipprova li tnaqqas kemm tista' speċjalment minn dan il-virus. Fuq nies li jkunu mlaqmin u jekk jiġu mbagħad huma f'kuntatt ma' persuni oħra li huma pożittivi, diġà wkoll hemm il-pożizzjoni fejn l-ewwel nett iridu niftakru li darba persuna jitlaqqa bl-ewwel doża dan jibni immunità b'wieħed ta' 52%. Umbagħad wara 21 ġurnata trid tieħu tieni doża biex inti tieħu il-full maximum immunity li tista' tieħu ta' 95% minn din it-tilqima trid tieħu tieni doża. Allura minn hawn importanti wkoll la darba nibgħatu għalikom ukoll ħajkolkom l-appuntament bil-lest għat-tieni doża, importanti li tieħdu t-tieni doża ukoll. Però importanti li sakemm aħna jkollna il-popolazzjoni tagħna li tkun qiegħda mlaqma rridu nibqgħu għaddejjin ukoll bil-mezzi ta' kwarantina għal dawk in-nies li jkunu qegħdin f'kuntatt ma' persuni oħrajn u anke bil-miżuri biex aħna nkomplu naqsu t-trasmissjoni. Kif eventwalment imbagħad nibdew naraw it-tilqim jiġi rolled out iktar, u mbagħad nkunu iktar f'pożizzjoni li nkunu qegħdin insegwu x'qed jiġri wkoll f'dak li rigwardja n-numru ta' każijiet li jkun hemm fil-komunità, nies li jitlu l-isptar u anke dawk in-nies li jkunu qegħdin jitlu fl-ITU. Thank you, Professor Gauci. Adria Moggi from Times of Malta. The Doctors' Union are calling for Malta to have a full ban on UK and Malta flights. What is your response to this? Thank you. Fatti, ħarsu naqra lejn il-liġi li għamendajna, fatti ħana għanna liġi ta' ban għal ċertu pajizi, l-Ingilterra nizlet bħala red zone mill-ewwel. Dan ifisser li inti huma biss dawk il-persuni li huma Maltese citizens jew inkella Maltese residents li qegħdin bħalissa l-Ingilterra u jkun jistgħu jiġu lura. Jiġifieri
il-numru ta' nies li jistgħu jiġu lura huwa letteralment huwa baxx ħafna u dawn huma nies li jkunu nqabdu l-Ingilterra u bħalma konna milna propju fil-bidu tal-pandemija meta propju konna waqqafna il-travel, konna qegħdin inħallu jiġu dawk in-nies li jkunu nqabdu barra. Però dawn jistgħu jiġu bħalmet ukoll bi prekawzjonijiet kollha meħtieġa ta' kemm testing u kif ukoll ta' kwarantina. Nsellimlek, Professur Gawċi, l-għana nofsan il-tajjeb, imma importelli minn One News. Issa li jitlaqmu aktar persuni madwar id-dinja bil-vaċċin kontra l-Covid-19. X'riżultati qed juri dan? Grazzi. Punt li semmejtu importanti ħafna għaliex din ukoll kienet il-ħidma ukoll tal-WHO, ftakru WHO tħares lejn id-dinja kollha mhux l-Ewropa biss. Li aħna f'dinja fejn kulħadd isifer minn post tal-ieħor, importanti li inti ma jkollokx pajjiżi li jibqgħu lura, ma jkollokx pajjiżi li ma jkollhomx availability għal vaccines u allura hekk WHO qiegħda taħseb ukoll għal dawk il-pajjiżi li jkunu third countries ġifieri fejn għandek il-faqar li huma wkoll ikollhom aċċessibilità għal dawn il-vaccines. Huwa importanti jekk aħna flimkien bħala dinja qegħdin nimxu biex propju dan il-virus li affettwa tant nies li huwa virus li huwa irriedi, importanti li jkollna dinja kollha li jkollhom aċċessibilità għal din il-vaccines. Allura aħna nistennu li la darba kemm fl-Unjoni Ewropea kif ukoll imbagħad barra l-Unjoni Ewropea ikun hemm iktar nies li jitlaqmu hemmhekk tibda tara bil-mod il-mod li inti s-sitwazzjoni tkun qiegħda tmur għall-aħjar. Dawn kienu mistoqsijiet li kellna, minn hawn nixtieq nirringrazzja lil kulħadd tal-attenzjoni tagħkom, lill-ġurnalisti. Nixtieq ukoll nawgura minn qalbi l-miliet it-tajjeb lil kulħadd, nixtieq nawgura l-miliet it-tajjeb l-teams kollha li ħadmu propju fuq il-COVID li qed jieħu ħsieb il-pazjenti min-naħa tagħna tal-Public Health li aħna qegħdin hawnhekk biex nikkontrollaw din is-sitwazzjoni, ħidma minn ħafna nies. Nixtieq nawgura l-miliet tajjeb l-poplu Malti kollu, għawċi, lilkom, l-familjari ta'kom, u ħudu ħsieb ejja nżommu ruħna sejf dan il-miliet. Grazzi.